ser jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonello bada jselmilkom u jilqakom għat-tielet programm mis-sensiela Botta u Risposta fejn il-lejla ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-kampjonat BOF Premier li ser jibda fit-tmiem din il-ġimgħa. Qabel xejn il-programm qegħdin nantiċipawh għall-ġurnata tal-lum l-erba' minħabba li għada Hamrun Spartans ser jkunu fl-azzjoni fl-ewwel leg tal-playoffs tal-UEFA Europa League, anzi tal-UEFA Europa Conference League kontra Partizan Belgrad u allura t-tim tal-Kamra Sportiva ħass li anke minħabba t-tema li ħan niddiskutu l-lejla kien ikun jiswa l-kulħadd li nċaqilqu l-programm biex hekk inħallu dilettanti tal-futbol Malti li l-lejla qed isegwuna biex l-lejla taraw appuntu l-programm Botta u Risposta mbagħad għadha flimkien naraw naqra Hamrun Spartans ser jagħmlu ġewwa Serbja. U għaldaqstant nixtieq nuħdi l-okkażjoni biex fismi u fisem it-tim ta' dan il-network nawgura lit-tim Hamrunis l-aqwa xorti għal dawn l-impenji illi jekk kif nisperaw jgħaddu Hamrun Spartans ipoġġuhom jkun l-ewwel tim Malti li jasal sal-fażi tal-gruppi tal-UEFA Europa Conference League. Miegħi fuq il-panel il-lejla kif qegħdin taraw l-ewwel nett għandna lill-membru Tim tagħna tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri kif ukoll qed nistennew li minnu ftit ieħor f'kollegament telefoniku jingħaqad magħna l-kap tal-Paula Boys Hibs Ultras Julian Galdes li nixtieq nirringrazzja sew lil Marco sew il-Julian illi llejla qegħdin jingħaqdu magħna għal dan il-programm. Pas-soltu tinsewx li jekk għandkom xi domanda l-mistidna tagħna intom tistgħu tagħmluha billi tħallu dak li għandkom xtejdulna fuq is-sezzjoni li għandna miftuħa apposta ma' din ix-xandira. Nfakrukom ukoll illi dawk kollha illi jagħmlu like jew follow like fuq il-paġna tagħna ukoll u fuq dan il-programm jirċievu jitlu biċ-ċans jitlu għal kompetizzjoni ta' Kicks Boutique Gym li qiegħda fil-Hamrun li fiha wkoll jistgħu jirbħu xahar sħubija mal-imsemmi gym. Mela, kif se naqsmu l-programm tal-lejla? L-ewwel parti ser tkun iddedikata anke minħabba li jkollna l-Julian magħna lil-Champions Hibernians u mbagħad fit-tieni parti jiena u Mark ser nkunu qegħdin niddiskutu wkoll il-kumplament ta' timijiet l-oħra. Għal daqstant ma nafx hekk Julian hux qed jismana. Julian, merħba fil-programm Botta u Risposta tal-lejla qed tismana? Iva da. Mela, u l-ewwel domanda ġustament ser tmur għalik. Hibernians ovvjament ser jibdew l-istaġun bħala ċ-Champions Renjanti. X'aspettattivi għandek għal difiża tal-kampjonat? Ovvjament mhux se tkun faċli, meta tqis li t-timijiet kollha qed jarmaw sa snienhom. Aħna konna wieħed minn dawk it-timijiet li ramaw. Jekk tara trasferimenti l-Hibernians kienu qed mill-iktar klabs attivi fis-suq ta' trasferimenti. U nistennew naraw, però naħseb illi bħal ta' kull sena ħankunu qegħdin hemmhekk niċċelenġjaw mal-lik. Mark, nsallu lilek ukoll u nirringrazzjak li l-lejla oġbok tingħaqad anki inti magħna l-programm tal-lejla. Fis-sajf kellna bidla teknika fit-tim tagħha ġdid fejn minn Stefano Sanderra issa hemm Andrea Pisano imexxi t-tim. X'taħseb li ser iġib l-ex coach ta' Slima Wanderers lil dan it-tim biex ikun jista' jkompli s-saħħaħa, appuntu? Mela, l-ewwel ħaġa nagħti l-lejla tajba lis-segwaċi kollha ta' dan il-programm. U mill-ġdid nirringrazzja lilek Antonella tal-opportunità li qed tagħtini sabiex nipparteċipa
fejn għandu xaqsam il-futbol Malti fost sports ieħor li il-paġna tagħna tinvesti fihom. Barra minn hekk nixtieq ngħid proset lil Julian, ngħidlu proset pubblikament għax jien supporter tal-Hibs bħalma hu naf kemm hu ħafna iktar ħakkanit minni li apparti li jkun hemm kull logħba kif inkunu aħna, però li jrid joħsib l-ultras. Minn qalbi veru għall-età tenera tiegħu nixtieq ngħidlu proset, ġifieri għax is-support tal-Hibs huwa wieħed sabiħ u vivaċi ħafna. Nixtieq ukoll nissekonda dak li qed jgħid sieħbi Mark ukoll proset Julian u keep it up għaliex żgur li bħala Paula Boys Hibs Ultras matul iż-żmien komplejtu turu li għalfejn intom ukoll fost l-aqwa grupp ta' supporters li għandna fil-pajjiż. Biex niġi għall-mistoqsija tiegħek Antonello, ħalli ma nisvijax ħafna. Hija ħasra jekk tħares lejha li Sandera spiċċa, però naħseb li Sandera spiċċa bħala champion, ġifieri mill-futbol lokali, forsi l-iktar li kienet jonqsu jirbaħ l-FA Trophy ma li talaq bħala champion. Forsi ma ngħidx li ma kienx ħajkun hemm motivazzjoni ta' ma rridx ninftiem hekk, ġifieri għax konvint mill-abiltajiet tekniċi tiegħu ġobni ħafna ġifieri tul is-snin li dan ma Hibs meta tqis li fl-ewwel sena tiegħu dan ġie decider li jitilfu bloti tal-penaltis mal-belt li kieku ġi dak il-lik nemmen li kienet tkun iċċirasa fuq il-kejk. Biss nemmen li kif ġew iċ-ċirkustanzi dan is-sajf. L-għonet nawguralu lil Sander għax li tmur coach tal-Lazio Primavera mhijiex ċajta għax qiegħed fuq l-adba li tkun qed tgħaddi il-players lejn l-ewwel team. Fuq Pisanu, apparti l-esperjenza tiegħu kif jinaw inti forsi niftakru iktar minn Julian għax għan iktar żmien u niftakru s-serja ġifieri stormaj way back mhux ħażin u niftakru mal-Parma u mal-Verona ġida u x'inhu ħajġib l-esperjenza tal-lik rinomat. Plus li il-Piżan dejjem kelli ċertu ammirazzjoni leh u mhux qed ngħidha illum għax ġie coach tal-Hibs. Meta kien ma' Sliema u Sliema kellhom id-diffikultajiet finanzjarji kbar f'dak il-famuż staġun li il-Ħamrun ħadu l-lig imma Sliema għamlu biċċa somm il-kampjonat ras imbras u wera li minkejja l-problemi li kien hemm f'dak l-ambjent li hu stess kien laqgħa l-players biex ma kinux qegħdin jitħallsu hekk ma ngħid l-ebda ġifieri sigrit li ħadd ma jaf għax din ġabitha il-medja lokali. Jenna xilu jwassal l-tim fl-ola postijiet. U jiena meta il-Hibs ħabru lilu bħala coach ħadd ir-ruħ għax qed ġej coach li f'ambjent diffiċli kien kapaċi jaħdem u għall-inqas bħalissa l-kamp tal-Hibs huwa aktar tranquill, għalkemm tranquill mill-lat illi m'hemmx il-problemi li kienu għaddejjin minnhom is-sliem għax il-Hibs huwa tim li dejjem irid ikun hemm jiġġieled għal-lik. Issa jekk jieħux il-lik jew le, il-lik irid jintrebaħ minn tim wieħed. Jiena naħseb id-differenza li ħanaraw fil-Hibs bejn Sanderra u Pisanu u forsi anke Julian jista' mbagħad ikompli warajja li Pisanu naħseb ħajoffri iktar futbol offensiv. Issa meta toffri iktar futbol offensiv għandek ir-riskji li jekk ma talaqx tajjeb tista' issofri iktar goals. Fil-fatt Sanderra tajjeb ukoll biex attenzjoni Mark illi jiena wkoll fix-xena privata għandi ħbieb tiegħi jżommu ma' Sliema Wanderers illi minn hawnhekk nixtieq insellmilhom u nawgurawlhom ukoll kif jgħidu l-Ingliżi speedy return lura fid-diviżjoni li hija. U dik nawguralhom jiena wkoll għax hija ħasra li tim Glorious pass li ma qiegħed fiċ-championship mal-futbol u dak li hu. Fil-fatt ikkumparaw li qalu li Antonello l-futbol ta' Pisanu huwa paragonat ħafna mal-futbol li jilgħab il-coach Argentin ex Leeds United Marcelo Bielsa fejn kapaċi skurjalek erba' imma kapaċi jsofrilek tlieta. Ma nafx Mark xkun. Jiena fil-fatt fuq hekk kont ġej, kont senlek taħt Sanderra kont noqgħod nisma' ħafna tgergir il-ground għax jiskurja gow
u kien joqgħod jiddefendih. U mbagħad jekk iġibulek idru mhix faċli terġa' tiskurja gow ieħor. Kont nisma' ħafna minn dat Gergir. Issa f'daw l-ewwel logħbiet tal-Ewropa kien hemm ġiex istanzi li l-ħib skurjaw u wara minuta għal go. U nisimgħu d-Gergir mod ieħor, jiġifieri da fil-ħajja u x'inhu l-oġġett m'hemm xejn line dritt li huwa perfett. Huma ġiex filosofiji differenti ta' coaching, issa jien m'iniex daqshekk tekniku, jien iktar qed inħares liha bħala persuna li nsegwi l-futbol ġenerali, ġifieri, però nittama li jagħtina pjaċir b'ħafna gows u jaqla inqas. Hawnhekk qed nitkellem bħala supporter jiena wkoll f'dal każ. Le, mxek fil-fatt wara kollox aħna kollha parti ta' Julian xtaqt nisma' tiegħek fuq din mill-futbol difensiv ta' Sanderra għal dak nistgħu nsejħulek ultra offensiv ta' Pisano. Kummenti tiegħek jekk jogħġbok? Efem, huma ġiġ sistemi differenti, però jekk tqis pereżempju Pisano għandu kapaċitajiet kbar ħafna kif qal Mark. Meta tqis li pereżempju Ġumana l-ewwel logħba tiegħu kienet fis-second leg kontra Shamrock li dawn huma tim bħalma kulħadd jaf Shamrock on paper ħafna ħjar minna. U tqis li ġab riżultat l-ewwel logħba tiegħu ġab riżultat tajjeb ħafna ta' draw. Xtaqna ovvjament kulħadd xtaq li niskurjaw, però ġibna riżultat ta' draw home. Meta tqis li dak kien għadu kull ma kellu laqqas ġimgħa kull ma kellu dan. Jumejn jieta. Eżatt, ġifieri tqis li għandu kapaċitajiet tajbin ħafna Pisano. Mela Julian, biex ukoll nibqgħu ftit miegħek. Kellna diversi akkwisti minħa ta' Hibernians fosthom Muritala, Morias u Kurt Shaw li fil-ferma tiegħi huwa anki akkwista l-futur, nazzarda ngħid anki għall-post għal wara Andrea Jobs. U kellna wkoll ritorni ta' esperjenza fosthom Rodolfo Soares u Justin Haber. Sodisfat bil-kampanja ta' trasferimenti li għamel il-Kumitat Pawlist dan is-sajf? Di bħalma ngħid fuq kull intervista li jkolli min ixxi wieħed li noqgħod inħobb maqdar, fis-sens jiena wieħed minn dawk li nħobb li ħalli l-kumitat jagħmel xogħlu. Il-kumitat jaf x'inhu jagħmel u kif kulħadd ra għamilna kwisti tajbin ħafna bħal pereżempju Rodolfo Suarez tqis li tali għandu jidher li għadu tajjeb ħafna l-futbol meta tqis il-lob li lab kontra timijiet renomati ħafna. Akkwisti bħal pereżempju Muritala naħseb li ħajtuna ħafna saħħa fl-attakk, rajnihom diġà ġifieri li jistgħu jgħinu ħafna lil Jurgen fuq quddiem. Naħseb li iva overall sodisfat ħafna bit-trasferimenti li għamel il-klabb, speċjalment meta tqis li rari kienet li wara li jintrebaħ kampjonat nerġgħu nġibu daw il-ħafna plejers li ġibna. Finalment, Julian, l-aħħar messaġġ tiegħek għall-partitarji fil-bidu ta' kampjonat ġdid illi fil-każ ta' Hibs ser jibda bis-sfida mistennija kontra rivali Valletta illi għandna xi domandi fuqhom u nitkellmu dwarhom ukoll fit-tieni parti tal-programm nhar il-ħadd fis-6:30 fit-Tony Bezzina Stadium. Il-messaġġ li għall-partitarji jkun bħal dejjem, nħeġġeġ il-kull partitarju Pawlis biex jitla l-ground, nagħtu support lit-tim, biex nagħtu support lit-tim. Mhux għax ħanilabu kontra l-belt, il-messaġġ ikun bħal dejjem biex kull logħba is-support ikun qiegħed hemmhekk. Meta naraw l-istend mifquqa bin-nies li l-aħħar logħbiet hija xi ħaġa sabiħa, però dak ikunu qegħdin hemmhekk għaċ-ċelebrazzjonijiet. Il-vera support ikun meta t-tim ikun qiegħed jilgħab lob diffiċli, t-tim ikun qiegħed sejjer forsi mhux minn daqshekk fażi tajba, dak huwa l-verament support. Ovvjament kulħadd jieħu gost meta jkun hemm il-ground mimli bin-nies, l-atmosfera tkun ħafna differenti. Il-messaġġ tiegħi li l-partitarju huwa dak bħal dejjem biex kulħadd jitla l-ground u jkun hemmhekk mill-bidu sal-aħħar, ikunu x'ikunu r-riżultati, jkun x'ikun l-andament tal-lob biex inkunu ta' spalla lejn it-tim tagħna bħal dejjem. Mela, Julian, nirringrazzjawk tal-li ukoll intervjenit f'dan il-programm. Se mmorru għal waqfa ta' riklami, 3 minuti kollox, u mbagħad
id-dibattitu se nkompluh jiena u Mark wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Funko Pop, l-aħħar novità li tistgħu ssibu fil-ħanut li Game Breaker għandu ġewwa Birkirkara. Fost diversi modelli li hemm disponibbli, insibu modelli tal-players tal-NBA, eroj ta' Disney u wkoll dawk bħal Captain America u Spider-Man fost l-oħrajn. Għalhekk ejjew ixtru dawn il-minjaturi tal-personaġġi favoriti tagħkom mingħand il-ħanut li dejjem offra garanzija u kwalità. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn flimkien mal-kollega Mark Xkembri u fl-ewwel parti wkoll tal-programm kellna lill-kap tal-Paula Boys Hibs Ultras Julian Galdes li nirringrazzjaw mill-ġdid li kien magħna qegħdin niddiskutu il-kampjonat BOV Premier. Qabel ma nkompli l-programm, xtaqt li ngħaddi nota editorjali fejn u hawnhekk iktar milli bħala l-preżentatur tal-programm Botta u Risposta ser nagħmel osservazzjoni bħala l-editur tal-paġna il-Kamra Sportiva ninsab ħafna diżappuntat mill-fatt illi meta qed intellaw programmi ta' din ix-xorta il-konkurrenza mill-klabs tal-Premier qed inħossu bħala anke t-tim tal-Kamra Sportiva li qed tkun fqira ħafna. Nifmu li maħniex xi stazzjon kbir kumparati ma' oħrajn, nifmu li bħalissa forsi kulħadd mħabbat bil-preparamenti tiegħu għal staġun twil li wasal biex jibda, nifmu wkoll li bħalissa forsi dak li jkun qed jagħmel il-vaganzi tas-sajf
Volderi kulħadd għandu dritt tal-vaganzi tiegħu, biss qed ikolli nammetti illi qed isir ħafna xogħol mit-tim kollu tal-Kamra Sportiva, għandna l-Marka hawnhekk, għandna wkoll il-Wayne McAuliffe, James Side, Daisy Tabone, biex sfortunatament ir-rispons kif qed taraw huwa fqir ħafna ta' appuntu Hibernians illi bagħtu lil rappresentant tal-Ultras Julian Galdes. Aħna qed nittamaw li fil-futur ikollna żjed rispons għax dat tip ta' programmi fl-istess ħin qed iservu wkoll ta' platform għal klabs kollha mhux qed insemmi biss il-klabs tal-Premier, Challenge League u Amateur League daw qed se jkollna l-programmi rispettivi tagħhom anki programmi fil-futbol barranin qed nippruvaw nagħmlu l-isforzi kollha biex naraw kif se ndaħlu iżjed supporter clubs fil-programmi tagħna biex kulħadd niżguraw li kulħadd ikollu ċans isemmi leħnu. Ma nixtieqx ngħaddi ċertu noti bħal dawn iżda ovvjament bħala editur ta' din il-paġna u anki meta naraw li meta ntellgħu ċertu posts fuq il-futbol lokali qed ikollna ħafna kummenti, ħafna likes, ħafna follows, nixtiequ li anki speċi nkollna programm bħal dan, ikollna panel mimlija bħalma ikollna dejjem u anki ikolli ngħid ukoll meta nagħmlu programmi fuq il-Challenge League u fuq l-Amateur League dejjem ikollna panel mimlija u dejjem ikollna programmi ta' livell u nafu kolli hemm barra hemm ħafna minnkom illi tkunu qegħdin tistennew daw il-programmi tal-futbol lokali u mill-ġdid nirringrazzjakom kollha l-4100 illi tapprezzaw ix-xogħol li nagħmlu, l-kontenut li nagħmlu, s-sigħat twal, sagrifiċċji li ukoll nagħmlu biex dejjem nibqgħu ntellaw programmi ta' livell għoli u bħalma qed intellaw ukoll issa wkoll anke qed nagħtu wara t-talba illi kellna minn ħafna minnkom is-segwaċi issa wkoll minn din il-ġimgħa bdejna ntellaw ukoll il-post match reactions tal-logħbiet tal-Milan u tal-Juventus. Volderi nemmnu li din se tintlaqgħu wkoll anke l-fatt li fostna għandna mhux biss il-marki li qed jagħmel il-logħbiet tal-Juventus għandna wkoll il-ħabib tagħna u għat-tur popolari Clayton Zammit iċ-ċomba li ħajkun qed jagħmel il-post tal-Milan dan huwa prova oħra ta' kemm is-suġġerimenti li qed tuna intom is-segwaċi qegħdin nilqawhom u fejn nistgħu inkomplu natwawhom ħalli inkomplu inkabru il-reach ukoll ta' din l-paġna li fil-ftit tagħha naħseb illi wara kważi 5 snin ta' ħidma ir-riżultati jidru hemm ukoll għaliex ukoll numru ta' 4,000 u iżjed mhux ċajta u għandna għanijiet illi nkomplu nikbru matul dan iż-żmien. Insomma, rent over imma ħassejt li bħala editur kelli nagħmilha lura l-programm tal-lejla bil-ħaq minn forsi għandu xi domanda x'jagħmel fil-free to do it llum qed nitkellem ħafna bl-Ingliż ukoll fuq programm tal-futbol Malti l-ironija ma insomma tiddejqux tinteraġixxu magħna wkoll domandi fuq il-kampjonat BOV Premier ħudu ħsieb illi jistaqsuhomna u aħna ovvjament għandna l-mark ukoll illi ikun jista' wkoll iwieġeb anke aħna wkoll nitlu fid-diskussjoni magħkom is-segwaċi tal-kampjonat ukoll qed nara kumment minn għand Brady Buġeja li jgħidilna li l-kampjonat għadu jibda biss programm il-qudiem fl-eqel tal-kampjonat nemmen li se jkollna rispons aħjar. Aħna Brady jekk qed nittamaw grazzi wkoll lilek illi intu qed minn dawk il-ħanejdu hekk. L-outer circle illi tkun qed tgħinna wkoll b'mod indirett f'dak kollu jendu b'xaqsam mal-paġna fuq grazzi lilek tal-appoġġ illi dejjem tagħtina. Mark, ħalli nitkellmu naqra issa fuq it-timijiet l-oħra wara
dina l-izvorzer li għamilt. U issa inevitabilment nixtieq li nitfa' ftit l-attenzjoni tagħna fuq Hamrun Spartans li minħabba fihom ukoll qegħdin nagħmlu l-programm illum ħalli għada wkoll kulħadd ikun jistejjer l-logħba li t-tim ta' Branko Nisevic għandu mal-Partizan Belgrad. Mill-ġdid nawgurawlhom illi ikomplu jagħmlu onur lill-futbol Malti bir-riżultati illi qed iġibu. Ħafna Marku ma dawk illi qed ipoġġu lill-Spartans bħala l-favoriti għal-rebħ tat-titlu ta' dan l-istaġun. Xtaqt nara Mark, taqbilx illi biex anke nużaw terminu tal-Formula wieħed sport ieħor illi noħorġu b'enfasi kbir fuq din il-paġna, għandna npoġġu t-tim ta' Branko Nisevic fil-pole position għal dan l-istaġun? Ara, Antonello, eħseb tiegħi huwa dan fuq dan id-diskors tal-Hamrun. Jekk taqbad l-andament s'issa tal-lobit Ewropew, kollha kemm tal-Hibs, kemm tal-Hamrun, Gżira, Furjana, l-erba' timijiet Maltin li s'issa rajna fl-azzjoni fl-lobit uffiċjali. L-ewwel ħaġa li tiġik ġo moħħok ħatejt. Imma l-Hamrun qed jagħmlu dal-lob fl-Ewropa għalgħu lil Levski Sofija fost sakemm ġifier għalgħu t-timijiet l-oħrajn, imma Levski Sofija tinsemmihom għax għandhom iktar isem prestiġjuż mit-timijiet li labu. Għadi ħabu mal-Partizan li ma nafx kif se toħroġ il-logħba jafu jissorprendu wkoll għax il-futbol u li hu mhux billi hija logħba diffiċli. Allura l-ewwel ħaġa fil-moħħ ta' dak li jkun ħajlek meta ħajġu għall-futbol Malti daw ħajġru ġirja bih il-kampjonat. U jiena l-għal jiena hekk naħseb biss titpoġġi kollox postu, ġifieri di il-kampjonat Malti mhux il-lobiet tal-UEFA. L-onet kampjonat huwa xi ħaġa miegħu li għandek medda ta' partiti li jridu jintlabu, jiġifieri tista' tisbalja waħda u tiġru waħda mbagħad patti brebħa. Issa, u l-livelli huma differenti. Jalla il-livell tal-futbol Malti jkompli jola, ma still sal-lum il-ġurnata ma nistax ngħid li huwa bħal tazzi Ewropej. Allura li qed ngħid huwa dan minkejja li bħalissa jidhru huma fil-pole position ma jfissirx li fl-aħħar mill-aħħar se jiġru xi ġirja papali. Nemmen li huma favoriti għamlu numru ta' akquisti ġifieri speċjalment ta' players barranin li huma ta' livell tajjeb ħafna u li għandhom ċertu moviment issa niġi għalihom. Għamlu akquisti oħrajn ta' players internazzjonali Maltin bħal mumma l-attakkant Luke Montebello u il-left winger Ryan Kamenzuri li żgur se jixprunawlhom il-qudiem il-kwalità tagħhom. Biss tgħidli biex ġej il-lejla. Kulħadd għadu jiftakar ftit ta' snin ilu ġewwa ta' qali Birkirkara leppu lil West Ham u kulħadd kien għamela fatta min jaf Birkirkara x'ġirja se jiġru bil-kampjonat Malti, meta mhux tal-li ma ġrewx ġirja bil-kampjonat Malti, li sfortunatament għalihom kellhom kampjonat deludenti. Ma nemminx li huwa l-każ ta' Hamrun. Qed immorru l-kampjonat 2015-16 li eventwalment kien intrabaħ minn Valletta fuq Ħajber, sterġa' Birkirkara kienu fil-ġlieda. Eżatt, għax il-ġlieda kienet bej Hibs u Belt dak l-istaġun u rebħu il-Belt. Jiena nemmen li l-Hamrun għamlu l-akkwisti li kellhom jagħmlu ġifieri meta ħadu players bħal Rodrigo Callegari li huwa center back, ħadu l-Bielicic li huwa defensive midfielder, reġa' ġilura Matthew Gulajmir ma qasamilt enfasi fuqha. Għandhom plejer ta' kalibru li kienu ħaddu f'Jannar jiena li affitti ħafna fil-futbol Malti bħal huwa Matteo Fedele. Priża li huwa midfielder ċentrali. Ħadu left wing ieħor Musa Ballasow. Johnny jiena oġobna ħafna. Forsi ninqas wieħed minnhom l-impressjonali li personalment huwa Elvis, imma still ġifieri forsi qed irid jissetilja da
darajni għaftimijiet kbar Ewropew li ħadu players li damu ammont ta' ġimgħat jekk mhux xhur sakemm issettiljaw, ġifieri bniedem trid tagħtih iċ-ċans tiegħu. Biss nemmen illi Hibs li kif qal tajjeb fl-ewwel parti Julian, mhux soltu naraw lil Hibs li wara jkunu ħadu l-kampjonat ikomplu jġibu l-players, jiena nażżarda ngħid li t-tim tal-Hibs dis-sena huwa minn tas-sena l-oħra. Għax l-ONET għandek bankina attwal, kif qed nara jien. Għamlu xaġa li m'għandniex fl-ewwel parti u semmejta inti b'mod indirett li joġobni fil-Hibs kien li għamlu taħlita fl-akkwisti li għamlu. Jiġifieri ħadu players żgħażagħ għal-futur bħal huma Kerċo, anke jidhirli li l-Niġerjan mhux kbir ħafna l-attakkant Niġerjan feta tiena minn xi 23 għandu. Imma bat ħadu players bħal huwa Rodolfo Suarez, Justin Haber li għalfini ta' dressing room Justin nemmen li sejjejn. Rodolfo bl-esperjenza tiegħu anka minkejja l-età rajnieh fil-lobby Ewropew li hemm għadu. Jiġifieri terġa' qisu akkwist mill-ġdid ta' Bjorn Christensen, da għamel 6 xhur barra, jiġifieri plus il-nukleu ta' players li kien hemm li huwa l-perm jingħalija tat-tim nazzjonali bħal meta għandek players bħal Ferdinando. Issa apparentament però ħajġi msellef Ertin Attart mill-aħħar indikazzjonijiet. Jiġifieri jiena naħseb li l-kampjonat prinċipalment ħajkun miċċieled bejn dawn iż-żewġ timijiet. Biss. Naqra fuq punt, Mark, illi anki semmieħ Brady fuq il-messaġġi li batilna. U jien naħseb illi huwa ta' sodisfazzjon meta qed insemmu ta' diversi players barranin u almenu jekk naraw il-lobit li ntlabu issa fl-Ewropa, il-Maltin kienu l-protagonisti għaliex mhux se nsemmi xejn, il-logħba storika li ħamru labu mal-Levski Sofja li ġed deċiża minn 3 players Maltin li huma Matthew Gullajmir, Ryan Kamenzuli u Henry Bonello biż-żewġ saves li ġab. Anke Hibernians, Jurgen de Gabriele kien fost il-protagonisti f'dawn il-lobiet li kellna huwa wkoll sinjal li minkejja dal-barranin il-livell fil-players Maltin qed jogħla wkoll. Ħanejlek xista jkun qed jiġri għax jiena kemm il-darba ġifieri rajt intervisti ma' players li jistaqsu minnhom taqblu mal-ammont ta' players barranin min jgħidlek għax uħud mill-players barranin li jiġu huma għax ikunu orħos bħala prezz u jisu jiġri barrani. Però hemm oħrajn u jien iktar naqbel ma' din il-filosofija ta' daw li ħansemmi jsejdulek. Jien jekk naf li hemm barrani, jien iktar ħaniġġieled għall-posti. Kieku jiena plejer, mhux ħanirrassenja ruħi, ngħid jien ħanuri dak kollu li naf lil coach, nagħmel l-aħjar li nista', allura inti awtomatikament dan kollu xi jfisser li inti qed iżżid il-kompetizzjoni u qed tagħmel iktar l-almu tiegħek sabiex inti turi li inti aqwa u jista' jagħti l-każ li f'dan it-tip ta' lob li semmejt tajjeb ħafna inti tal-ħamrum, tal-Hibs, issa inti semmejt players li huma diġà il-fulkru tat-tim nazzjonali, imma still meta kien hemm żmien li kritikajna lil daw il-players, aħna wkoll konna, ġifieri kemm fuq naħa u kemm fuq oħra, jiġifieri jista' jkun li dak wieħed mill-fatturi ewlenin. U plus li kieku jiena plejer Malti qed nilaflu qed naf kompetizzjoni Ewropej, naf li għandi iktar exposure, forsi ġi tim barrani għalija, allura nagħmel iktar l-almu tiegħi biex nuri x'naf. Issa nafu li mhix għalkemm dal-aħħar qed imorru plejers barra mhix ħaġa daqshekk komuni għal plejer Malti li jmur jilgħab barra. Qed nitkellem mill-irġiel għax għall-grazzja tal-Alla it-tim tan-nazzjonali tan-nisa hemm ħafna plejers jilagħbu barra u f'livelli għoljin, ġifieri mhux qed ngħid biss għall-ħejli Buġejja, ma naqbis fuq l-aspetti tat-tim nazzjonali. Ġifieri jista' jkun li dawn il-fatturi
kollha jkunu fil-moħħ tal-plejer meta jkun niżel għall-logħba. U minn barra ħibsu ħamrun, qed tara Issa, kif qedlek, eżempju s-sena l-oħra tfaċċaw il-Furjana, jiena s-sena qasbol ngħid tfaċċaw il-Furjana, għax il-Furjana kont qed inxhom li qed jarmaw tim sod. Dis-sena l-Furjana tilfu Ġixpedini, tilfu l-Piper, tilfu l-Ryan, u anka fl-aspett ta' goalkeepers, naħseb il-goalkeeper numru 1 m'għandux wisq kompetizzjoni, fis-sens m'għandi xejn kontra minn hemm reserve goaler illum ta' ġifieri, imma li rid ngħidlek is-sena l-oħra kienet tajt bejn Kitanov u Manuel Bartolo, ġifieri jekk ħejżbalja wieħed, ġifieri jaf li postu jista' jkun hemm dendel. Forsi llum mhijiex daqshekk. Il-Furjana li jogħġbuni fihom li ġabu players promettenti ħafna, speċjalment mid-Challenge League. U skużawni l-ewwel qed tislima fiċ-Championship, rid ngħid tislima fiċ-Challenge League. Mid-Challenge League li għamlu isem ħalmu eżempju James Cicluna li kien kapten tal-Pjetà li saħansitra telgħab Premier. U issa mar mal-Furjani ġifieri daw qed juru fiċ-ċar li naħseb li s-sadġuċa ngħidha l-Furjana qed ngħidha anke għal timijiet barra minn Malta, ġifieri li wara l-pandemija tal-COVID qegħdin imorru iktar għal prodotti players lokali li mhux ngħidlek biex jifrankaw il-flus fis-sens ħażin, imma għax il-budgets tagħhom huma li huma. Ġifieri, però l-Furjana forsi mhux ħajġildulek għalik, imma nemmen li ħajkunu hemm. U jiena nemmen ħafna li tim sorpriża forsi mhux qed ipoġġu hemm dis-sena li jkunu l-belt. Il-belt jiena Se nitkellmu fuq il-belt iżjed fid-dettall, Mark. jiena narhom tim mal-ewwel erba', onestament, il-belt. Tim li ddiżappuntani s'issa u jekk min issa jeżbal fil-pre-season il-logħbiet kollha li laq. Huma Birkirkara. Birkirkara dejjem għaddejjin minn kriżi wkoll anki tara l-kummenti li qed jingħaddu mill-parti tagħna fuq il-medja soċjali, rajt kummenti bħal qed inżarmaw. Eżatt. Xbajt nara minn dak il-kummenti, problemi ta' finanzi, qed inżarmaw, għalfejn hekk u mhux hekk, li l-ambjent ma sibx li huwa daqshekk tranquill. Biss għandhom coach li il-futbol Malti jafu tajjeb, Giovanni Tedesco, u xorta jafu jqumu għall-okkażjoni, għax dana kif dejjem ngħidu li meta jibda l-logħob uffiċjali tkun taf fejn qiegħed verament it-tim. Rajt il-friendly sedin hemm ħajtuk indikazzjoni. Ma nerġa' nirreferi anke fil-futbol internazzjonali, ġieli rajna temijiet li belħuk fil-pre-season. Jiġu fil-lig, nibda tgħidha l-istess tim li rajt f'Lulju Awwissu. Forsi għadu irridu jingranaw iktar għax minkejja li tilfu ħafna players Birkirkara. Ukoll ġabu players oħrajn, ġifieri li jridu speċjalment il-barranin. Fosthom Kevin Ġabu xi Brażiljani ma niftakarx isimhom. Forsi tista' tiżid fuq inti. Ribeiro, Lekaw. Li jridu jidru donet jidħlu fl-iskema tat-tim jifhmu iktar x'inhu jiġri. U anke jidħlu fil-kultura Maltija u għax ngħid għalija kien għallum immur ngħix barra mhix ħanejdlek li l-ġimgħa d-dieħla ħanfaqqa subajja u ħankun qed qis kif kieku bajt hawnhekk u ġieri dak kull bniedem irid jgħaddi minn dal-perjodu ta' adattament, speċjalment naf li hemm uħud minnhom qatt ma labu barra l-pajjiż għax rajt fuqhom. Jiġifieri. Tittara mbagħad tim bħal Gżira, eżempju l-Gżira. Fil-fakon żeġġarax ma semmejniex, Gżira. Gżira, l-ewwel ma stennejtx li se jaslu sa fejn waslu, biss f'Jefferson u Maxwell Maja. Jiena joġobni ħafna l-Gżira għandhom il-goalkeeper tajjeb ħafna, Zarkov, għandhom dak Toni kollega u talment fis-sens tal-kelma ġoli għattiv. Ġieri jiena nemmen li għall-Ewropa ħajkun hemm
sfida ħarxa, titqis il-kampjonat ħaj ritorna wara ammont ta' żmien ħabba l-pandemija għal 14 tim. Jiġifieri rridu naraw anka il-bilanċ bejn dawk it-timijiet meqjusa ta' fuq u t-timijiet meqjusa. Tispera kemm illum il-ġurnata nemmen li l-avarija naqset bil-bosta minħabba il-players barranin li ġibu xafik tim minna ħat isfetta klassifika jaf jazzarda l-ek 5-6 players barranin li jek ma jkollhomx injuries jaf jagħmlu lek sorpriża kif kienu l-Gudja s-sena l-oħra, kif kienu Sirens fis-snin ta' qabel. Jiena ma naqtax, veru s-sena l-oħra ħal-Balzan ma kellhom staġun tajjeb, biss ħal-Balzan sal-miliet kienu għadhom qed jiġġieldu fl-ewwel parti ta' klassifika, mhux ħallek għall-ewwel postijiet. Ġara illi ħal-Balzan Mark din id-darba ser jerġa' jkollhom fit-tmexxija teknika lid-duo Oliver Spiteri Ġan Paul Desira li bis-saħħa tagħhom f'nofs is-sena 2010 ħal-Balzan ukoll irnexxilhom jidħlu fl-Ewropa u saħansitra jisfidaw għall-kampjonat. U qed ngħid hekk minħabba dik ir-raġuni għax antiċipajt li inti se tkompli fuq dat diskors tiegħek. Ġiena qasni noħda sorpriża li mill-ġdid nerġgħu naraw il-ħal-Balzan il fuq. Dak kulħadd jista' joħroġlu staġun ħażin. Dan niftakru ftit ta' snin ilu. Hibs kien ħarġilhom staġun ħażin u spiċċaw kienu ta' qabel tal-aħħar kien dak iż-żmien li kien hemm season li waqgħin wieħed jiġifieri neħdu mill-belt, il-belt is-sena l-oħra ma ħarġilhomx is-staġun brillanti żgur għax apparti li tilfu l-final ta' trofi li kull supporter belti ħajħossa mal-Furjana. Imma tul il-kampjonat kważi żmien minnhom għamlu round sieħda kważi ta' bla rebħa, kważi kollha telf mhix ċajta. Ġifieri dak kull tim jista' joħroġlu staġun hekk. Ġifieri dawk l-iktar li jien qed nara li ħajkunu fil-parti ta' fuq. Biss ma tistax tgħid għax imbagħad kif għedna da jaf jiddetermina ħafna l-injuries, jaf jiddetermina sospensjonijiet. Ma nafx kif ħatkun il-pandemija fix-xitwa ma jmurx ikollok xi players qegħdin f'xi kwarantina kollox u jgħod. Ġifieri jien jalla ma jkun xejn minnu jalla l-pandemija hija passat imma nafu li rridu ngħixu biha, ġifieri ma nistax ngħid li kollox ħajkun kristall. Xi sfera tal-kristall. Mela, nibdew konna nitkellmu fuq Valletta Mark illi issa ser jibdew era ġdida hekk kif il-klabb se jkun immexxi f'format ta' kumpanija taħt it-tmexxija ta' Viktor Xriħal jekk se jirritorna fil-klabb Belti. Fejn jidħlu l-affarijiet relatati mal-ground l-emerġenti Tejn Mikallef illi wara diversi staġuni pożittivi ma' Gudja issa se jiġi abdat bit-tmexxija teknika tat-tim u rajna wkoll akkwisti bħal Brendan Piper, skużawni Wenzo Ruiz, illi ser jiġu ingaġġati. Sa fejn taħseb li l-Beltin jistgħu jaslu matul dan l-istaġun? Jena nistgħu elaboraw naqra sa fuqhom ukoll. Il-Belt huwa l-iktar tim li għandi kurzità li nara da season, għandi kurzità fuq ħafna aspetti, forsi l-aspett li ħajkun l-ewwel klabb Malti li ħajħu l-pass li jmur li kumpanija għalkemm kien hemm klabb fil-passat li prova jagħmilha ġifieri. Imma issa aktar b'mod uffiċjali anka mill-att professjonali tiegħi li nara kif se taħdem u hekk ġifieri li jkun hemm klabb Malti bħala kumpanija imma ovvjament l-istatut tal-MFA still jidher li għadek irid ikun hemm kumitat għax ġifieri dik xi ħaġa illi hawn Malta jidhirli li anke fost is-supporters tal-Belt ma kienx daqshekk ċara x'huma ħasbu li l-Valletta FC se tiġi kumpanija li mhux il-Valletta FC se tiġi kumpanija imma Valletta FC seqpa it-tim tal-futbol li nafu ma minn hemm jissostjeni minn wara ġifieri hija l-bidla. Bħala coach il-Belt fl-opinjoni tiegħi ħadu l-iktar coach Malti emerġenti li tiela Tejn Mikallef niftakru
fejn wassal l-Gudja s-sena l-oħra, ġifieri u l-Gudja għamlu żmien twil is-sena l-oħra li ma kienux il-fuq fil-klassifika u minkejja li kienu mal-ewwel sitta nazzar dan ngħid li ħadd ma ġara ġirja bihom laqqas. Le, fil-fatt, is-sena l-oħra rajna l-Gudja rajt jan kien xlobit ta' Gudja fejn. Issa barra minn hekk il-belt li qed jogħġbuni ħafna huwa l-ewwel ħaġa l-belt għall-pressjoni ħanejtek ta' pjazza importanti bħal dik ta' Valletta. Il-belt forsi veru s-supporters tagħhom kull sena jkunu jixtiequ kważi iktar minn kwalunkwe tim ieħor lilli jgħidu li huwa tagħhom, ġifieri ma da ovvjament ma tistax kull sena terbali. Biss wara l-era tad-deb ta' Viktor Xieħa fl-ewwel parti tiegħu issa bħala President għax issa ħatibda t-tieni parti tiegħu. Kienu waslu fi stat il-belt illi il-plejers tagħhom kienu kibru fl-età u nazzar dan ngħid li ma ħasbux fit-tul dak iż-żmien biex jibdew jirreplacjaw. Allura mbagħad sa ċertu punt bil-forsi jiġu staġuni bħal dak li għadda xi mbagħad irid ikun hemm tranzizzjoni u niftakru li t-tim tal-miners tal-belt għata figura tajba ħafna x'jekk minn is-sejjer żball Korreġini Antonello ġiet-tieni wara l-Ħamrun li huma champions ta' Malta tal-miners. Jiġifieri dik diġà turi li qegħdin jinvestu f'ammont ta' żgħażagħ. Xi ħaġa li anke għannu tajda l-aħħar illi hemm plejers ta' 17-18 sena se jibdew jitħarġu mal-ewwel team, ġifieri hemmhekk juri li forsi mhux ħajqatu l-frott dis-sena jew forsi s-sena dejla imma 50 ta' snin oħra jibdew anke raw il-frott tagħhom u f'osthom qed jiġina ġo moħħi Sheldon McKay, ġifieri li nisma' ħafna tifħir fuqu. Issa imbagħad għandek in-nukleu ta' players bħal huma Tristan Caruana, l-akkwista Brendan Pive. Eżlit Sala, jiġifieri li minkejja li ta' tenera tiegħu daħal sew fit-tim tal-belt. Għandek il-Jean Borge. Sean Demek. Ġifieri dawk huma kollha players li huma ta' esperjenza, għandek ir-Rowan Muscat. Imbagħad hemm players li baqgħu magħhom bħal huma l-goalkeeper Guarnone, li Guarnone u jiena liha u qed milaqgħu goalkeepers li hawn Malta ġifieri. U għandek il-Leni Penabel 3 li wkoll baqa' hemm. Imbagħad għamlu acquist ta' Kilian Bevis li kien ma' Birkirkara ġifieri futbol Malti ġej jafu. Issa mbagħad għandek hija kaxxa magħluqa u ta' Insoruwitz, għax kont se ninsa nsemmih minn kien semmejtu inti. Mbagħad għandek kaxxa magħluqa fuq players bħal Bradley Camden, Oke Akpoveta, Ulrich Nuomo, ġifieri daw players li rridu naraw naqra sa kif se jiffitjaw, ġifieri. Però nemmen li ħajkunu aħjar mis-sena l-oħra. Nemmen li għal mis-sena l-oħra ma sawx imorru għax Alla ħares, diġetta Alla ħares kienet diġa kera li u Islima bħala l-iktar tim Malti flimkien mal-Furjana l-Bahillik li reġa ġi relegat għal 37 sena. U ma nemmenx il-belt jistu jmorru għal mill-li marru. Triq il-fuq ikollhom. U jiena nemmen li jkunu mal-ewwel 4-5 nemmen ċertu faċilità. Speċjalment jekk fil-bidu jibdew jilabu tajjeb, jagħmlu l-kuraġġ b'xulxin għax kollhom pedament għal kumplament tal-istaġun. U importanti ħafna tlu għax darba għal-punti fis-sens punti mhux ħajnqasmu, imma punti mitlufa fil-bidu tal-kampjonat bħal kwalunkwe kampjonat ieħor ikunu meta tiġi għall-kalkulazzjoni finali telf lejn l-aħħar jekk ma terbaħhomx. Eżattament, tu tkun hemm iżjed pressjoni wkoll tajb ikun għamlu parentesi żgħira. Xi ħaġa oħra tissemmi l-pressjoni huwa fatt interessanti għax huwa tajjeb li jkollok iż-żgħażagħ u l-età medja tal-belt naqset ħafna, irridu naraw naqra kif ħereġixxu żgħażagħ għandhom żagħżugħ tajjeb ħafna ma semmejniex it-tifhem ta' Pawlu żammejt Andrea li diġà kien hemm is-sena l-oħra, irridu naraw naqra kif ħadd effettwa l-pressjoni fuq iż-żgħażagħ. Kif ħereġixxu.
Għalhekk huwa tajjeb li jkollok ċertu nuclei ta' players li jgħinuhom li ta' ċertu esperjenza. Anke meta tqisu ukoll il-fan base li hemm fi-Stradarjali, ngħidu hekk. Jiena l-belt inqishom kif il-Juventus huma ġol-Italja, jiġifieri famużi u l-leagues u jew tħobbhom jew tobodhom. Għaw Malta li l-belt npoġġihom f'dak il-livell huma ovvjament fuq livell iktar lokali. Ta' min ukoll isemmi f'dan l-istadju li għal-kontlarju ta' kampjonati oħra fl-Ewropa il-kampjonat Malti jidher li mhux ser jieqaf per se għat-tazza tad-dinja, se jkun hemm waqfa għal fażi tal-gruppi u mbagħad mill-lider il-pjan huwa illi ħajpruvaw idefsu xi matchdays tal-kampjonat bejn il-lobit tan-knockout nafu kollu meta jkun il-lobit tan-knockout se jkun hemm ukoll it-tazza tad-dinja u allura l-assoċjazzjoni qed tippjana li f'Diċembru tagħmel żgur żewġ programmi tal-lob biex ukoll il-kampjonat. Fil-fatt fejn inkompli fuq li qed tgħid inti fil-lig Malti m'hemm l-ebda plejer fis-sens mhux Malti internazzjonali li ħajkun qed jirrappreżenta l-pajjiżu fil-World Cup għax nafu li għandna plejers barranin li labu fil-lig Malti jirrappreżentaw il-pajjiżhom bħal huma il-goalkeeper tal-Hibs Ibrahim Kone, Lorenzo Fonseca li ġieli lab mat-tim tal-Cape Verde wkoll mal-Hibs. Il-most għandhom jekk minn ser żball il-goalkeeper ma' Fumbi, jekk mhux ser żball jilgħab man-nazzjonal ta' pajjiżu, ġifieri għalkemm għaw ftit imma ħadd minnhom ma ħajkun fil-World Cup. Ġifieri għalina dilettanti tal-futbol lokali saħħa li l-futbol internazzjonali fuq livell ta' klabs ngħidalija ħajkunu 7 ġimgħat xi ftit tedjanti għal-inqas naf li nista' mmur il-ground u nara l-futbol lokali, fis-sens. M'għandux għalfejn tiġi l-World Cup ta' biex immur, imma għal-inqas ngħid nista' nkompli għaddej. Eżattament. Fil-ħajja kalċistika. Ukoll ikollna naqra waqfa żgħira wkoll mix-xogħol minn ħafna xogħol li sew jienu sew inser ikollna Mark Motul dal-istadju. Xorta ħajkonna xogħol dak iż-żmien, ġifieri jkun xogħol motiv. Ikollna xogħol motor fuq it-tazza tad-dinja għaliex nistgħu nissiguraw il kulħadd illi bħala bil-programm verdet finali żgur ħajkun qed isir. Eżattament. Predizzjonijiet. Għandisvela xi ħaġa llejla. Kif kollha qegħdin nitkellmu nista' anke nikkonfermalkom illi anki l-lobit ir-reazzjonijiet tiegħi wara l-lobit tal-Ingilterra ser jibdew joħorġu żgur għal minn daqshekk serħu raskom ma qiegħ immorru għax qegħdin niddevjaw ukoll mis-suġġett. Qiegħ immorru wkoll l-aħħar domanda u l-aħħar punt li xtaqt inqajjem għal dan il-programm tal-lejla. Nagħtu naqħar s'issa lejn naħa isfel tal-klassifika Mark. Jispikka ritorn ta' Marsa Xlok fl-ola diviżjoni wara nuqqas ta' xar snin. Kif għedna wkoll Balzan wara żewġ staġuni diżastrużi issa reġgħu għafdaw it-tmexxija tagħhom fidejn Oliver Spiteri, coach ta' esperjenza li wkoll reġa' ngħaqad ma' l-assistent storiku tiegħu Gian Paul Desira. Timijiet oħra Santa Lucia li ħanejdu hekk reġgħu inġabru wara dik ikoll insejjaħ bħala l-farsa ta' Pembroke Atleta. Għanna ritorn ukoll mal-kbar ta' Zebbuċ Rangers wara nuqqas ta' 8 staġuni, ġifieri dik in-naħa. Sajrin ukoll. Mosta it-timijiet ta' Tramuntana ta' Malta. Eżattament, Pjata Hotspurs li wkoll se ritorna. Il-Hotspurs eżatt li ritorna wkoll fil-Premier. Fil-Premier Mosta kif qed tara l-battalja ta' relegazzjoni dis-sena. Taf ħatkun waħda interessanti jew ukoll. Ifhimni, ħatkun waħda interessanti. Il-fatt li minn 14 tim ħajġu relegati, 2 awtomatikament min jiġi tal-aħħar u taqbel tal-aħħar. Ġiri hemmhekk kull tim irid jagħmel l-almu tiegħu biex tal-inqas ma jiġix hemm. Imbagħad għandek il-post li 12 post ħalli tifhimni jiġifieri t-tielet mill-aħħar li jrid jaffronta l-tim fit-challenge li jiġi t-tielet. Ġifieri kemm jista' jkun anke dak il-post jiġi evitat għax logħba ta' play-off jew play-off tgħidilha li trid. Kien hemm snin fejn
it-telet tim tal-divizjoni inferjuri nexxilu jaqliba l-12 tal-Premier Valdi. Għeddi anka rajni f'livell inferjuri fejn swieq kienu elbu l-tim tara għal-twelidi għazzabar u kienu għalija kienu zammu kienu tellow mela kienet Eżatt. xaġa kienet ġifiri dir rajnija biss jina nemmen illi il-ħajja ta' tim li jkun għadu tila mit-Challenge League fil-Premier mhix se tkun daqshekk faċli, speċjalment meta jiġu ma' teams mikbar. Biss il-fatt li hemm ammont ta' timijiet li narhom ishom bejwet u ieħor tampa xulxin jistgħu jieklu il-punti lil xulxin. Dik tista' twassal għal battalja ikbar. Allura awtomatikament ħad tagħmel il-parti t'isfel interessanti. Daqskemm tkun il-parti ta' fuq. Għajkollok forsi xi timijiet tlieta minnhom li qed naħsbu se jkunu isfel jkunu paxxuti f'nofs klassifika. Biss ngħidlek li għandek dawk il-5 timijiet illi jkunu għedin isomnu snierhom iridu biex isalvaw ġildhom fil-Premier. Għandi kursità kbira. Fuq Santa Lucia, tgħidli għalfejn ippuntajt subajk fuq Santa Lucia u ħanejt raġuni. Ma nafx ġithomx tajba jew ħażina di, għas-Santa Lucia persi kienu ġew relegati fil-ground. Kienu neħħu fost l-aqwa elementi li kellhom. Biss meta ġew ripeskati minn xan nidħol fil-kwistjoni ta' Pembroke, għax ma nħoss li huwa dover tiegħi li nitkellem fuq xi ħaġa li mill-kampjonat Premier minn kien kellhom jilagħbu fiha. Fuqha fil-programm tal-Amateur League. Eżatt, issa nitkellmu fuq PMD. Santa Lucia ġabu kull Spanjol li nrajt ftit is-CV tiegħu mhijiex CV ħażin għax kien ma timijiet mhux ħażin fis-sekunda, ħalli niftehmu s-sekundajja il-kampjonat tat-tieni diviżjoni Spanjol. Li żgur il-livell tiegħu nemmen li iktar għoli mill-Premier Malti. Jiġifieri dan. U ġabu plejers oħrajn li rrid naraw kif ħajsettjaw fil-futbol Malti. L-istess kif qed fuq il-plejers barranin li ma nafux tal-belt. Ngħid tal hawnhekk. Ħadd pjaċir li l-ex-champions Maltin Marsa Xlok irritornaw fil-Premier u nemmen li Blackwest li għamlu nemmen li jistu forsi jagħmlu xi ħaġa aħjar, forsi jkollhom aktar salvazzjoni tranquilla. Mosta dejjem jaqbgħu, mosta jafu kif rajna s-sena l-oħra ta' battikata li t-timijiet ta' fuq. Għandek Sirens nkun onest ftit smajt jew segwejt dwarhom, ma Sirens dejjem nafu li huwa tim li qed hemm u ma tkunx daqshekk faċli tilab kontri. Nassoċjahom ħafna ma' tim ta' Mosta. Għandhom coach ta' esperjenza bħal Eżatt, Kristin, ġifieri li dejjem jikabba l-esperjenza tiegħu fil-Premier. Jiena naħseb li iktar it-timijiet li għadhom tilin ħajja tkun diffiċli għalihom. Biss kif qed da kollox jista' jiġri, sens ma tistax tgħid forsi xi tim mill-kbar joħorġu stadu deludenti, jispiċċa like it or not jiġġieled hemm isfel fit-taqtija dan, jiġifieri nemmen li jibda jkollna naqra iktar idejat meta jinqabes l-ewwel xarej tlieta biex tibda tara naqra l-affarijiet kif ħajbdew jiżvolġu. But ovvjament lejn għandna frar il-Bambini Rate tas-sena d-dieħla ikun hemm iktar konkretezza fejn jistgħu jmorru l-unuri fuq min jista' jiġġieled tal-post fl-Ewropa, postijiet fl-Ewropa. Ma jinsux l-FA Trophy, l-FA Trophy jekk tim jara li qed jaqta' mit-taqtija tal-lig jaf id-dawwa ħarstu fuqha kif għamlu tajjeb ħafna Florjana fejn tmiem l-istaġun li għadda. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li bħal kwalunkwe staġun ieħor kemm Malta u kemm barra
jien jgħidlu biex nkantemmu dal-program Bring Them On, ħanibdow, ħalli naraw naqra fejn edin. Ikollok it-tieni l-ewwel tlieta? Previżjoni ta' malaj qabel ma nagħlqu? L-ewwel tlieta naħseb Hamrun, Hibs, nemmen li xaħat bejn Furjana u Belt. Sekk ħataj li minn tixtieq tkun champion, għawix bekk għala supporter. Imma jekk għana nitkellmu fuq li rajna sissa, Hamrun jidher li huma b'saħħithom ħafna, enormi għal-futbol. Imma kif edna jaf li Malti jistgħu jitrattaw b'mod differenti. Ma ninsux Hamrun jien joġobna ħafna l-coach tagħhom, il-coach tagħhom Branko Nisevic apparti li aħna jena u inti fit-fulitna niftakru plejer tajjeb ħafna fid-disajni ta' Malta. Niftakru l-anka ma' Hibs rebaħ il-lig u rebħu bistil għax qatt ma naf il-Hibs jirbħu l-lig 5 lobit jew 6 minn tmiem qed nitkellem l-istaġun 2014 u 15. Fil-fatt kont sensaqnija jiena. Imma ġifieri u minn meta mar ma' Hamrun f'nofs l-istaġun ieħor laqatni ġifieri qed Hamrun għamlu akkwiż bih dal-coach. Plus l-għadmu rasom li zambaw Stefan Sultana li huwa tifel tal-klab assistent tiegħu, ġifieri u għandhom a good mixture, ġifieri. Fuq Hamrun. Sewa wis, grazzi Mark Grazzi inti minn ġdid. tal-lejla inaqat magħna l dan il-programm. Inta pjaċir għalija. Grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Kicks Boutique Gym, Game Breaker u The Barber u nħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex ukoll indirettament tkunu qegħdin tgħinu wkoll lill-Kamra Sportiva tkompli fil-ħidma tagħha wkoll. Skużawni, botta u risposta kompli il-ġimgħa d-dieħla l-programmazzjoni terġa' tirritorna għal ħin naturali tagħha li huwa dak tal-5 fid-9 u hemmhekk ser nkunu qegħdin niddiskutu il-UEFA Champions League, il-polots tal-gruppi tal-UEFA Champions League literalment ftit sigħat wara li dawn ikunu tellaw volli prattikament ser ikolkom ir-reazzjoni live tal-kompetizzjoni primarja Ewropea. Nistennew ukoll naraw ser jiġri f'dika il-kompetizzjoni. Jekk però minħa l-oħra ħaqtu l-programm minn issa, tinkwitawx dan għaliex minn hawn ftit ieħor dan il-programm ser ikun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal qastant idħlu hemm, inkitbu u għafsu dik is-subscribe u hemmhekk ukoll tkunu ċerti li ma titilfu b'dawn il-kontenut illi aħna qegħdin intellaw li issa wkoll inkludu kif ġa semmejna videos ta' reazzjoni wara logħbiet ta' Milan u Juventus permezz ta' Clayton Zammit, iċ-ċomba fejn jidħlu Milan u Mark Xkembri appuntu fejn jidħlu Juventus. Il-video li jmiss però ser ikun dak li ser jitla' is-sibt fil-għaxija fit-tmiem il-logħba interspezja għal daqstant is-sibt wara l-logħba ser ikolkom terġgħu taraw li fuq l-screens jew fuq il-telefons ċellulari tagħkom għaldaqstant sakemm nerġgħu niltaqgħu jew nhar is-sibt jew inkella nhar il-ħamis li ġej programm ieħor minn botta u risposta din is-sensiela jien Antonello Bela ma tfadalli xejn li nżid ħlief grazzi tal-li segwejtuna u il-lejl tajjeb. Saħħit, ħudu ħsieb. Botta u risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.